Il-Lukanda Westin Dragonara u l-Lukanda l-Meridjan kienu premjati bl-unur internazzjonali tal-Green Key Label. Dawn il-Lukandi nataw dan l-unur li użaw prattiċi sostenibbli favur l-ambjent fil-lukanda tagħhom. Il-Lukanda l-Meridjan irnexxiela iżżomm dan l-unur għat-tieni sena konsekuttiva. L-unur ta' Green Key Label ingħata lil dawn il-Lukandi mill-Ministru tat-Turizmu Lewis u l-President ta' Nature Trust Vince Attard. Attard qal li dan l-unur huwa xhieda ta' kif l-ambjent u t-turizmu jistgħu jingħaqdu flimkien. Din hija eco-label li ovvjament qed importanza ħafna fuq x'jużaw il-hotels. Ovvjament il-hotels illum qed jaħdmu biex inaqsu l-enerġija, jnaqsu l-kwantità ta' ilma u anki l-air conditions pereżempju biex inaqsu dawn il-konsumijiet kollha ħalli mhux biss qed itejbu l-kwalità tal-ambjent imma anki t-turist qed iħossu qed jagħmel xi ħaġa għal ġid ukoll tal-ambjent fil-pajjiż li jkun. Vince Attard tkellem dwar il-ħtieġa li aktar Lukandi idaħlu aktar prattiċi favur l-ambjent fl-operat tagħhom filwaqt li fakkar kif il-bajja tal-Westin Dragonara se tingħata l-Blue Flag fl-2015. Min-naħa tiegħu il-Ministru tat-Turizmu Lewis faħar l-impenn ta' dawn iż-żewġ Lukandi. Kellu kliem ta' tifħira l-mod kif filwaqt li baqgħu joffru l-aqwa servizz lill-klijenti tagħhom raw li fil-lukanda tagħhom idaħlu dawn il-prattiċi favur l-ambjent. Il-Ministru tat-Turizmu qal li l-Gvern huwa kommess li jgħin aktar Lukandi jilħqu dan il-livell.